Il-kumpanija Baxter li timmanifattura u tesporta tamir mediku se tespandi l-fabrika li għandha f'Malta b'investiment ta' 60 miljun euro. Dan l-investiment li qed isir bl-għajnuna tal-Gvern Malti permezz tal-Malta Enterprise u Indus Malta se jfisser 180 xogħol ġdid f'kumpanija li diġà tħaddem 700 ħaddiem. Id-dettalji ta' dan l-investiment barrani tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li matul d-direttur tal-manifattura tal-Baxter Christelle D'Amato qalet li l-karriri l-ġodda se jagħtu opportunità ta' xogħol għal bosta ħaddiema foqsma differenti fiħdana fosthom fil-qasam tal-manifattura, fl-inġinerija u r-riċerka u l-iżvilupp. Karriri li qed naraw li ħajkolna huma ta' machine operators, assembly operators, kif ukoll inġiniera. Konna bżonn mbagħad affarijiet oħra bħal pereżempju forsi iktar nies fl-HR, iktar nies technicians pereżempju. Sabiex isir dan l-investiment għaddej proċess biex jiġu relokati 3 fabbriki f'post ieħor fl-istess żona industrijali. Din il-kumpanija ilha timmanifattura prodotti mediċi għal aktar minn 34 sena u s-sena l-oħra biss esportat minn Malta mal-500 miljun komponent ta' prodotti mediċi. Tħabbar ukoll kif il-kumpanija manifatturat 16 miljun komponent mediku fi sptarijiet. Il-Prim Ministru Abela qal li dan l-investiment jagħmel parti minn kullana ta' investimenti ġodda fosthom fis-software development u l-iGaming. U qal li l-Gvern qed jara li kumpaniji bħal Baxter, Trelleborg u l-ST ikomplu jestendu jkabru l-investimenti tagħhom lokalment. Dr. Abela fakkar li din hija t-tielet espansjoni ta' Baxter f'Malta. Kumpanija internazzjonali ta' dan il-kalibru illi għażlet lil pajjiżna mhux biss biex tinvesti fih imma biex tespandi fih hija xi ħaġa li verament tagħmlek gburi l-opportunitajiet kbar li se jinħolqu liż-żgħażagħ tagħna f'impjiegi ġodda li huma ta' kwalità l-opportunitajiet ġodda li se jkunu għedin jingħataw lilhom u nemmen li iva huwa dat tip ta' ħidma li rridu nibqgħu għaddejjin u nimbuttaw il-qudiem anke bl-entitajiet tagħna. Dr. Abela ċenna l-aħħar ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wrew li fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-ekonomija Maltija kibret 12 darba aktar mill-medja Ewropea. Tkellem dwar is-settur tal-farmaceutika u kif dan qed joħloq mijiet ta' impjiegi f'xieren ta' kumpaniji li qed joperaw lokalment. Qal li dan is-settur qed iħaddem 1700 ħaddiem f'60 kumpanija. Innota li dawn it-tip ta' impjiegi qed jagħtu opportunitajiet ta' xogħol għaż-żgħażagħ Maltin u Awċin li qed jistudjaw fl-Emcast u fl-Università. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li l-produzzjoni ta' Baxter baqgħet għaddejja meta ma sarx lockdown fil-pandemija u dan hemm biex ix-xogħol baqa' għaddej. Huwa elenka numru ta' kumpaniji li qed jinvestu jew li qed ikabru l-operat tagħhom fil-farmaceutika, fl-ikel u anke f'komponenti tat-turbini tar-riħ.